63% ta' negozji f'Malta u Għawdex jemnu li l-2020 se tkun l-istess jewar mis-sena li għaddiet. Dan meta l-istħarriġ li sar mill-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji jindika b'mod ċar li anke fl-2019 ħafna min-negozji marru għar fil-profitti tagħhom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tmexxija tal-Kamra spjegat il-konklużjonijiet tal-istħarriġ fejn irriżulta li l-kummerċ fis-sena li għaddiet kien aktar kwiet mis-sena ta' qabel bin-negozji jmorru għar saħansitra minn dak mis-senni. Dan meta fil-bidu tas-sena kien hemm diġà tħassib li l-2019 kienet se tkun aktar batuta mill-2018. Iżda żgur li l-akbar fattur li affettwa lin-negozji kien il-kriżi politika li minn Novembru li għadda ħakmet lill-gvern ta' Joseph Muscat bl-instabilità politika fil-gvern issarfet fl-akbar raġuni għat tnaqqis fil-beħ madwar il-pajjiż kollu. L-aktar li ntlatet minn dan it-tnaqqis kienet il-belt. Iżda ironikament u għal-kontrarju tal-perċezzjoni ta' xi wħud, il-protesti li nżammu fil-kapitali għenu lil xi ħwienet minħabba l-influss qawwi ta' nies miġbura fl-istess ħin. Għal-kontrarju, il-protesti ma riżultawx bħala kawża ta' tnaqqis fil-beħ. Mhux l-istess jista' jingħata l-instabilità politika b'26% tas-sidien tal-ħwienet mistoqsija jgħidu li dan kien l-aktar fattur li laqathom fin-negattiv fi żmien il-festi tal-miliet. It-tieni post jiġi l-qtuħ regolari fil-provista tal-elettriku b'10%. Jidher li l-kriżi politika ġaret magħha wkoll il-biża' tal-infiq. Bad kbir ta' sidien ta' ħwienet jinnutaw li din il-problema waslet għal nuqqas fil-profitti tagħhom meta mqabbel mal-2018. Dan kollu wassal għal 36% ta' sidien jgħidu li ma kienu sodisfatti bil-beħ u l-profitti fi żmien il-festi li għaddew kontra l-21% fl-2018. Abigail Mamo, il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs, spjegat it-tħassib tal-membri li wieġbu l-istħarriġ għal dak li ħabtu wiċċhom magħhom fl-2019. Nħossu kif anka ġie spjegat mill-membri tagħna fis-survey li ġara fl-aħħar tas-sena affettwa mhux biss dak il-perjodu li kien l-ar perjodu l-perjodu tal-festi, iżda wkoll is-sena kollha għax ovvjament imbagħad taqqat ix-xhur kollha b'salt. Jappellat biex wieħed joqgħod attent biex jara li s-sena ġdida verament tkun aħjar. Tenniet li l-gvern għandu jagħti l-importanza li l-pajjiż ikun stabbli politikament u x'qed jisperaw għall-2020. Wieħed għandu joqgħod attent ħafna biex naraw li s-sena tkun aħjar fejn jidħol l-instabilità politika. Għax sissa is-sena bdiet daqsxejn bil-mod iktar milli wieħed kien jistenna. Fl-imkien mal-uffiċjali l-oħra l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs spjegat li ma jridux jaraw ripetizzjoni tax-xhur li għaddew. Dan jista' jsir billi l-partijiet interessati ipoġġu madwar mejda u jindirizzaw l-isfidi.